Meta kienet jieħu sehem fil-programm TVAM fuq l-Istazzjon Nazzjonali, Simon Busuttil qal li huwa mhux se jerġa' jikkontesta l-kariga ta' Viċi Kap Nazzjonalista, iżda fl-istess ħin ma ċaħadx li jista' jikkontesta l-kariga ta' kap tal-partit. Għal-kariga ta' Viċi Kap, inti se terġa' tikkontesta? Le, minix se nerġa' nikkontesta. Għal-kariga ta' kap, ħadd tikkontesta? Fil-każ speċifiku tiegħi jien lest li nagħmel dan, nirrifletti u nirrifletti wkoll dwar jekk jien għandix inkun parti mill-futur tal-Partit Nazzjonalista. Infittex ukoll nara xi pretendu minn għandi l-kunsilliera tal-partit. Il-pożizzjoni ta' kap ta' partit tiġi eletta minn madwar 900 persuna illi sa 3 xhur ilu 72% tagħhom riduni bħala viċi kap tal-partit biex jiena ngħin f'dan il-mument diffiċli tal-kampanja elettorali. Busuttil li fl-elezzjoni ġenerali tas-Sibt li għadda kien elett minn żewġ distretti jinsab fil-mira ta' kritika għal mod li bih mexa fil-kampanja elettorali tal-Partit Nazzjonalista. U waqt ikun mitlub biex bħal mamlu Lorenz Gonzi u Paolo Borċolovir iġġor ir-responsabilità għat-telfa ta' nhar is-Sibt. Mistoqsi dwar dan Busuttil qal li huwa għadu ġdid u daħal fil-kariga meta n-nies kienu diġà ddeċidew illi jivvotaw kontra l-Partit Nazzjonalista. Semmaj il-responsabilità irid iġorra l-partit kollu, ġifieri fil-gvern kellna wkoll ministri, kellna wkoll segretarji parlamentari, kellna wkoll assistenti parlamentari, jiena m'għandix dubju li dawn kollha wkoll iġorru ir-responsabilità ta' dan ir-riżultat daqstant diżappuntanti għall-partit tagħna. Simon Busuttil qal li huwa mhux lest iwarrab jekk iħoss li d-delegati li vvotawlu biex isir viċi kap lest jerġgħu jivvotawlu biex issa jsir kap nazzjonalista. Jekk jiena nħoss li huma jixtiequ li jiena nkun parti mill-futur tal-partit biex ngħin li nerġa' nibnieh bħala kap tal-partit, allura jiena nikkonsidra dik serjament. Sa dan it-tant tesserati tal-Partit Nazzjonalista qegħdin jitolbu li fl-għażla tal-kap huma għandhom jingħatalhom id-dritt li jivvotaw u l-għażla ma ssirx biss mid-delegati. Dwar dan Busuttil iżda qal li ma jaqbilx. Is-suffara diġà safret għaliex il-kap tal-partit tagħna diġà qal illi mhux ser jerġa' jikkontesta, allura diġà hemm unofficially, informalment kampanja illi qiegħda tibda u naħseb illi ma tistax tbiddel ir-regoli meta l-logħba diġà bdiet u meta l-elezzjoni ser ssir bejn issa u 3 xhur oħra. Min-naħa l-oħra l-eks-segretarju parlamentari Clyde Pooley ippropona bidla dwar kif jintgħati lill-kap tal-Partit Nazzjonalista billi ma jkunux id-delegati iżda jkunu l-membri tal-partit illi jagħżlu l-kap. Fuq Facebook Pooley qal li l-Partit Nazzjonalista jeħtieġ mhux biss ikun viċin in-nies iżda irid ikun ukoll il-partit tan-nies. Sa issa huwa biss il-Partit Laburista illi bl-istatut tiegħu huwa marbut illi jaħtar lill-mexxej permezz ta' vot minn fost il-membri.